8 ta' Novembru, Beata Elisabetta tat-Trinità, Soru Karmelitana, għexet bejn l-1880 u l-1906. Hija twildet filgħodu ta' 18 ta' Jannar f'kamp sptar tal-militar. La darba missiera kien kaptan fl-Armata Franċiża. Missiera kien il-kaptan François Joseph Catets u omma Marija Roland. Tamdet nhar it-22 ta' Lulju fil-festa ta' Santa Marija Maddalena u ġiet imsejħa Marija Giuseppa Elisabetta. Meta miet missiera kellha 7 snin u dan ġala taħseb fil-fond u fit-tul fuq l-eternità. Il-karattru tagħha ma kienx wieħed faċli. L-istorja tagħha tgħidilna li kienet sensittiva, tarasa u jitlala malajr. Madankollu t-tifla kellha qalba miftuħa beraħ, tantu hekk li meta sejħilha tagħmel l-ewwel qrara tagħha kienet determinata li tibda gwerra dejjema kontra l-karattru diffiċli tagħha. Fil-kitbiet tagħha Elisabetta issejjaħ dan il-jum partikolari fil-mixja spiritwali tagħha bħala il-ġurnata tal-konverżjoni tiegħi. Hija baqgħet tissielet mal-karattru tagħha sal-età ta' 19-il sena. Wara li rċeviet lil Ġesu għall-ewwel darba fit-Qarbin Imqaddes, Elisabetta kellha l-grazzja iżżur ma' omma il-Karmelu ta' Dijon. Jumej wara din iż-żjara il-madre kitbitilha hekk li xkejkna: Binti, hemm misteru kbir moħbi wara ismek. Inti jismek Dar ta' Alla. Hemm qegħdin jagħmlu it-tlieta li inti tħobb. Minn hemm il-quddiem sabet l-isem li bih kien magħruf Elisabetta bdiet mixja profonda ta' għarfien ta' din ir-realtà daqse kbira u ta' sbuħija mill-aqwa. Meta kellha 14-il sena bdiet tħoss l-istedina ta' Ġesu li jarrasha miegħu. Kien hawn fejn sabet ostaklu kbir, omma. Dan il-fatt iżda ma gerrix li sabet milli tgħix ħajjitha b'serenità. Tantu hekk li ssuktat timxu l quddiem fil-mogħdija mużikali tagħha bħala pjanista. Ħilitha tant kemm kienet kbira il fuq fom kulħadd kien hemm l-istess għajta. X'futur sabiħ kien hemm lest għal Sabet. Sabet kienet ukoll tagħti daqqatit fil-parroċċa fejn kienet tgħix permezz tat-tagħlim tal-katekiżmu, id-daqq tal-organi u l-organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ. L-affarijiet ħadu xejra differenti f'ħajjitha meta qalqet 21 sena. Kien f'din l-età li omma ċediet u tagħta l-barka tagħha biex tkun tista' tidħol fil-Karmelu ta' Dijon. Hija daħlet nhar il-festa tal-Porzjunkula, jiġifieri nhar it-2 ta' Awwissu tas-sena 1901. Sabet libset il-libsa konsagrata Karmelitana nhar it-8 ta' Diċembru tal-istess sena u s-superjuri tagħha tawwa l-isem ta' Suor Elisabetta tat Trinità. In-novizzjat għalija kien mument ta' prova kbira. Batiet fuq li batiet f'ruħha, madankollu wara x-xitwa qalila ta' novizzjat hekk kif għamlet il-professjoni reliġjuża tagħha deret mod tal-għaġeb għalija rebbija ta' grazzi kbar. Aktar ma bdiet tikber fil-grazzja tal-Mulej, aktar Elisabetta bdiet taraf li s-sejħa tagħha fil-Knisja kienet avvent ieħor li kellu bħala għan l-inkarnazzjoni tal-Verb fl-erwieħ tal-bnedmin. Is-sinsla tal-ħajja spiritwali tal-Beata Elisabetta kienu l-kliem ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Ġwan. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kemmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Ġwanni kapitlu 14 vers 23. Bil-qawwa tal-grazzja ta' Alla li fiha saret xmara ta' ilma frisku ħaj, Elisabetta bdiet tgħix ħajja mill-aktar maquda mat Trinità li kienet tħoss tgħix ġewwa fiha. Ta' għallima għarfa u li kienet, Elisabetta għaddiet it-teżor tal-esperjenza tagħha lil ħaddieħor. Elisabetta kitbet ma' 13 il-meditazzjoni lill-oħta Margaret u semmietom kif issib il-ġenna fl-art. Misjuqa mill-prijura tagħha, Elisabetta kitbet il-meditazzjonijiet li għamlet fl-aħħar irtir tagħha hawn fl-art.
F'Ġunju tas-sena 1903 Elisabetta tat bidu għal kalvarju tagħha fl-art. Kien f'din is-sena li mardet b'Addison disease. Minkejja li kienet fl-eħreġ tbatija fuq is-salib tal-mar tagħha, Elisabetta aktar issuktat titwaħħad ma' Kristu msallab. L-imħabba tagħha għalih waslitha biex toffri tbatijietha għas-salvazzjoni tal-erwieħ u biex il-Knisja tissokta tissaħħaħ. Aktar ma Elisabetta ingħatat lilha nnifisha għal Mulej permezz tal-offerta ta' tbatijietha, aktar bdiet tara l-grazzja tiegħu tfur minn ġo fiha għall-oħrajn. Il-grazzja tal-Mulej fiha tant kemm kienet qawwija li Elisabetta bdiet issejjaħ lilha nnifisha tifħir tal-glorja. Dan kien lan aħħari u ewlieni ta' ħajjitha. Xtaqet li tkun hekk mhux biss fis-sema imma fuq kollox minn din id-dinja stess. F'Novembru tas-sena 1904 Elisabetta, imnebħa minn Alla Trinità, l-għaxqa ta' dak kollu li hi, kitbet b'tant imħabba it-talba tagħha lit-Trinità. F'din it-talba ta' Elisabetta wieħed ma jistax ma japprezzax il-profondità tal-għaqda tagħha mal-qalba tal-misteru tal-fidi tagħna Nisranija. L-aħħar kelmiet li nislet fuq din l-art huma xhieda ta' kemm l-għaqda tagħha mat-Trinità kienet tassew profonda. Sejra lejn id-dawl, lejn l-imħabba, lejn il-ħajja. Elisabetta marret fid-dar ta' missierna tas-sema nhar id-9 ta' Novembru tal-1906. Kien nhar il-25 ta' Novembru tas-sena 1984 meta Elisabetta tat-Trinità ġiet ibbeatifikata fil-Bażilika Vatikana flimkien ma' José u Daniel Brottier. Min jista' jinsa l-kliem tas-sew sabiħ li ħarġu minn fom il-Qaddiż San Giovanni Pawlu II fl-omelija tal-beatifikazzjoni tagħha. Qal hekk: illum nippreżentaw lid-dinja lil din ir-reliġjuża Klawstrali li għexet ħajja moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Il-għaliex hija xhieda imdawla tal-ferħ li wieħed ikun miżruħ u msejjes fl-imħabba. Hija tiċċelebra l-isprendur ta' Alla għaliex għexet fil-qalba tal-preżenza tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u li fihom għarfet ir-realtà ħajja tal-imħabba bla tmiem. Din hija talba sabiħa tal-Beata Elisabetta tat Trinità. O Alla tiegħi, Trinità l-inqim, għenni ninsa għal kollox li l-nifsi biex nammar fik, fis-sod u fis-slim, isa ruħi ġa qiegħda fl-eternità. Jalla xejn ma jkun jista' jtellifli s-slim jew iġelni nitbijat minnek o Alla tiegħi, li fik ma hemmx tibdil, iżda kull minuta toħodni aktar il-bod fil-fond tal-misteru tiegħek. Għati s-slim lir-ruħi, għamilha l-ġenna tiegħek, l-amara għażiża tiegħek u l-post tal-mistrieħ tiegħek. Jalla ma nħallik qatt waħdek imma nkun hemm jien, kollni kemm jien, dejjem nisar fil-fidi tiegħi, dejjem inqimek, dejjem mogħtija għall-ħidma ħalliqa tiegħek. U dan li ġej huwa kliem Elisabetta f'waħda mill-littri li kitbet lill-oħta. Oħta Żiża, jeħtieġ li tħassar il-kelma skoraġġiment mill-vokabolarju tiegħek tal-imħabba. Aktar ma tara fid-djufija tiegħek, id-djufija biex tinġabar, aktar ma l-imgħallem jidher moħbi, aktar għandek tifraħ għax aktar tkun qiegħda tagħtih u mhux aħjar tagħti milli tirċievi meta wieħed ikun iħobb. Alla qal lil San Pawl bissejjed għalik il-grazzja tiegħi, il-qawwa tiegħi tidher fejn hemm id-dgħajjef. U l-Qaddiż kbir dan fehmu tant tajjeb li qajjat niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debbolizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. X'jimporta għalhekk dak li nħossu? Hu l-immutabbli, dak li ma jinbidel qatt. Iħobbok illum bħalma kien iħobbok il-bieraħ u bħalma se jħobbok għada. U dan li ġej huwa kliem li qalet il-Beata lill-madre tagħha ftit qabel mewta.
Madri Qasisa, qabel ma nitlaq, se nħallilek bħala wird din il-vokazzjoni li kelli fih dan il-Knisja u li minn issa se naqdiha bla ebda waqfien fil-Knisja tas-sema. Inkun tifħir ta' sebħ li Trinità Qaddisa. L-erf li kellha Eliżabetta ta' Trinità kien matur u sod. Il-ħajja spiritwali tagħha kienet żviluppata ħafna qabel ma daħlet fil-Karmelu. Hija ħallitilna ħafna fuq xi naħsbu qabel ma mietet fl-età żgħira ta' 26 sena. Hi tagħti mħabbita għal ħajja spiritwali u għax-xewqa tagħha li kulħadd għandu jikber f'din il-ħajja l-insara kollha. Hija esprimiet dak li ridet tagħmel fis-sema bil-kliem li ġej. Naħseb li fis-sema il-missjoni tiegħi se tkun li niġbed l-erwieħ billi ngħinhom joħorġu minnhom infushom sabiex jiggranfaw ma' Alla moviment sempliċi u ta' mħabba totali u biex iżommu lilhom infushom f'dan is-silenzju kbir ġewwa fihom li jħalli lil Alla jikkomunika lilu nnifsu lilhom u jittrasformhom fih innifsu. Dawn ħsibijiet profondi il-Beata tal-lum tisfida lin-nisrani ta' żminijietna u lilek li qed tara dan il-filmat bħalissa biex tieqaf tagħti ħarsa u titwila tajba lilek innifsek u tistaqsi fejn jiena sejjer jew sejra. X'tip ta' priorità għandu Alla fil-ħajja tiegħi? Kif qed nittrasforma lili nnifsi f'Alla? Nixtieq li ħajti tkun xhieda imdawla ta' Trinità Qaddisa? Nixtieq li ħajti tkun ċelebrazzjoni waħda tal-isprendur ta' Alla Trinità li ħalaqni fuq xbijatu u fdini b'mod tal-aġeb? Nixtieq li ħajti tkun tifħir tal-glorja bħalma kienet dik tal-Beata Eliżabetta ta' Trinità. Talbiet tal-Beata Eliżabetta ta' Trinità. Verb etern, kelma ta' Alla tiegħi. Irrid ngħaddi ħajti nisimek, irrid noqgħod dejjem attenta biex nitgħallem kollox minn għandek. Amen. O Alla tiegħi, Trinità li nadura, għenni biex ninsa l-kollox li nnifsi, ħalli nistabilixxi ruħi ħiemda bla ma nitħarrek bħalli kieku ruħi ġa qiegħda fl-eternità. Jalla xejn ma jtellifni il-paċi tiegħek jew joħroġni minnek. Amen.